siġra kbira tal-Milied. Għawdu dan iż-żmien ta' paċi kwiet ferħ u snin. Il-kull qegħdin naw miġbura flimkien ċikkulata jew ftit inbin. Bila tema tagħmilx ħażin nilqgħu għal dal-ksef fin. Nostalġija li ġibi dejjem dan iż-żmien. Nisma' l-anja ħelwa ta' tfal inislu dan il-kliem. Il-kull qegħdin naw miġbura flimkien nislu żifna kulħadd fil-ħin. Ngħidu kelma nkawdu l-ħin bis-sima fuq wix kulħadd. Nostalġija li ġibi dejjem dan iż-żmien. Nisma'